Il-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil qed tagħmel pressjoni fuq il-viċi kap nazzjonalista Robert Arrigo sabiex dan jirreżenja. Għal dan Arrigo stess fuq l-istazzjon Eflifing fejn qal li rċieva email li tgħid li jekk ma jagħmilx dan min jeddu huwa jitneħħa. Jiena kelli email li fej saqsowni biex I step sideways. Ġifieri immur lem mill-post tal-viċi kap. Li twarrab? Ija. Li tirreżenja? Mhux nirreżenja, li ħan nitwarra. F'nofsija ta' attakki fuq il-fazzjoni li trid tellimina lil Adrian Delija mitmun, Arrigo qal li dawn l-intriċċi qatt ma ġraw qabel. Dawn l-intoppi qatt ma saru fil-Partit Nazzjonalista bil-140 sena. Qal ukoll li dawn il-manuvri u gambetti ħallewh imħasseb għal x'jista' jiġri fil-futur. Jinkwetani għax huwa preċedent ikraħ ħafna għal min ġej wara. Li inti trid tmur kważi għal vot kull sena. Mistoqsi dwar dak li żvela fuq ix-xandir nazzjonali it-tnejn filgħaxija meta qal li d-deputat nazzjonalista beda jagħmel pressjoni fuq il-Kamra tal-Aħbarijiet Nazzjonalista biex din tingħaqad mal-fazzjoni Busuttil, Arrigo qal li talab investigazzjoni. Għas ikkonsultajt mal-bord ħatta deċiżjoni mal-ewwel li dawn huma emails inaċċettabbli għalija. Arrigo spiċċa jiddeskrivi f'liema stat spiċċat il-medja nazzjonalista kawża tal-firda u l-qasma fil-Partit Nazzjonalista. Hemm fil-fatt an agreement li jekk fazzjoni għandha 20 minuta, l-fazzjoni l-oħra għandek 20 minuta. Da tal-istess partit idinna. Tal-istess partit. Unfortunately wasalna sem. Imbagħad Arrigo spiċċa jitkellem fuq l-autogols li qed jagħmlu r-ribelli u weġibhom dwar Delija li Claudette Buttigieg sejħitlu żiemel zopp. Niddejjaq li plejer tiegħi kieku jiskorja fil-lasta. Tiegħek stess? Ukoll. Iż-żiemem li bweġġa ma jistax jikkompeti. Forsi weġġajtu jien stess?